L-ex kap nazzjonalista u l-kellim tal-oppożizzjoni għat-trasport Adrian Delija irid jerġa' iddaħħal lura l-iskuters. Dan wara li l-ħamis il-Gvern ħabbar li minn Marzu għas-sena d-dieħla se tidħol fis-seħħ il-projbizzjoni fuq kiri ta' e-kick scooters. Mat-Times Delija qal li din id-deċiżjoni ir-riżultat ta' falliment totali u qal li hu irid jerġa' iddaħħal fis-seħħ dan il-mezz ta' trasport. Stqarrija li ħarġet mill-Partit Nazzjonalista kmieni il-ġimgħa intqal li din id-deċiżjoni tal-Gvern saret bis-saħħa tal-partit ta' Bernard Grech. Ta' min jinnota li din l-istqarrija ma kienx iffirmata minn Adrian Delija anke jekk hu responsabbli għas-settur li jiġbor ukoll l-e-kick scooters. One News jinsab infurmat li n-numru ta' deputati nazzjonalisti huma favur din id-deċiżjoni li ttieħdet mill-Gvern fosthom id-deputat Albert Buttigieg. L-istess ġabet reazzjoni pożittiva minn bosta mhux l-inqas il-Kunsill Nazzjonalista ta' Taslima. F'kitba fuq il-medja soċjali, il-Kunsill laqa' din id-deċiżjoni ta' Transport Malta u l-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia b'azzjoni favur l-ordni u s-sigurtà. Bekk u ovvju in-nuqqas taqbil f'dan ir-rigward fil-partit ta' Bernard Grech u mhux ċar jekk jerġa' xi daħħalhom kemm il-darba ikun fil-poter kif qed jesiġi Delija jew inkella le. Bil-kontra, il-Gvern minn barra il-projbizzjoni tal-kiri tal-e-kick scooters se jintroduċi inċentivi finanzjarji għal min irid ikollu l-istess mezz ta' trasport tiegħu personali.